aħna rridu naraw li nkomplu nwasslu l-messaġġ pożittiv tal-Partit Nazzjonalista kemm bħala oppożizzjoni effettiva li nżommu anke l-gvern inċekk, anke nċekk biex issa dak il-wedit jieħdu l-frott għaliex fl-aħħar mill-aħħar ma jistgħux jibqgħu wedit fuq il-karta ma jieħdu il-frott tagħhom il-popolu Malti u għawċi kollu, però wkoll bħala gvern alternattiv. Aħna sorta waħda ħankomplu nwasslu l-messaġġ illi aħna we are a government in waiting. Eksosna il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch waqt intervista li saritlu mill-kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet Robert Cremona fuq Net FM is-Sibt filgħodu fejn saħaq li l-Partit Nazzjonalista jrid ikun dejjem qrib in-nies biex jisma' il-weġġat u l-isfidi tagħhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega li l-poplu ra fil-Partit Nazzjonalista tama ġdida. Raw tama, qed jaraw it-tama u rridu jkunu parti mill-partit. Fil-fatt, ħafna drabi wara l-elezzjoni nies kienu jaqgħu qalbhom jgħidu m'hemmx ċans jaqgħu qalb jibqgħu għaddejn bħajjithom, anzi darba jien qed nara l-kontrarju, ġifieri in-nies iridu jkunu parti minn din mixja sabiħa li għandu l-Partit Nazzjonalista. Spjega li iktar minn 800 persuna rreġistrat bħala volontier mal-Partit Nazzjonalista fi ftit jiem wara l-elezzjoni u daħlu l-fuq minn 1000 suġġeriment. Fuq Net FM Alex Borch qal li l-poplu jrid jara iżjed il-preżenza tal-Partit Nazzjonalista fl-irħula u qal li din se tkun riforma li se tkun qed tidħol fis-seħħ fil-jiem li ġejjin. Ġara darba issa ovvjament ikonna l-grupp parlamentari kollu formulat wara l-casual elections u xin naraw ukoll min jifforma skont il-kwota tan-nisa. Ser nkun qed nagħti direzzjoni propju l-grupp parlamentari kollu illi minn day one irridu nibdew inkomplu għaddejn bil-house visits, inkomplu għaddejn b'kuntatt man-nies, inkunu preżenti fil-qalba tal-lokalità biex in-nies iħossu l-polz tal-Partit Nazzjonalista u aħna nħossu l-polz tan-nies. Dik hija waħda mill-iktar affarijiet li rajt fis-suġġerimenti li għaddewna n-nies. Tenna li b'kuraġġ se jkun qed jaħdem iktar minn qatt qabel flimkien mat-tim formidabbli li huwa lest li jġib il-bidla fil-pajjiż. Waqt l-intervista fuq Net FM Alex Borch qal li hu beda l-karriera politika tiegħu f'Għawdex u għalhekk li l-Lawċin rrid jurihom li bħala kap ħajkun magħhom. Spjega li l-istatutu huwa ċaru juri kif il-kap tal-Partit Nazzjonalista jista' jżomm is-siġġu ta' Għawdex. Ma stajtx niċħat il-Lawċin u għalhekk rid nurihom illi ovvjament il-preżenza tiegħi ser tkun mhux biss preżenza normali imma anke bħala rappreżentant uffiċjali wkoll ta' Għawdex wieħed minn propju dawk illi telgħu. Ġifieri dik hija xi ħaġa li ovvjament ma rridx niċħadha lill-Lawċin, però ovvjament inkomplu l-ħidma tagħna wkoll fuq bażi nazzjonali fuq Malta u Għawdex biex inkomplu nsaħħaħ b'mod effettiv il-Partit Nazzjonalista f'kull distrett, mhux biss f'Għawdex jurina f'kull distrett irid nara li nkomplu nsaħħu il-preżenza tal-Partit Nazzjonalista f'dawn id-distretti. Tkellem ukoll dwar Chris Fern li s'issa għadu innoċenti, però xorta waħda huwa riskju u qajjem ċertu mistoqsijiet dwar l-istandards ta' good governance.